my Dr. Mark och Kol. God afternoon. God afternoon. Rajt kifahna. Skuza uni ma haġa u sħana. Tini haġa u traffic. Tilet haġa. Et hossi sħana. Tilet haġa kiku nista u nerġa murnom. Palissa bahar sabiħ. Et tom. Bramen ftit. Nodu attenti ovvjament. Mill rwifen, etc. Et alla. Imma beautiful experience. Haġa. Illi t-neħħirek jaw t-naqqaslek il-ħsib zejiet. L-unkwit, fatt. Medicina. Għanitkelmu. Fuq l-inkwit. L-inkwit. Ma neħajdu, u l-um għandan aktar ħin u grazzi tal-opportunità biex nitlu jaħasra fħagġa li tanti komuni, Stef, ċveri l-inkwit, ta' joħan kħana l-kunu ċari. Illu naċċetta, il-ħajja mish perfetta. Ġvidi ka' number one, right? Il-ħajja. Min jgħid li m'għandux inkwiet, ngħidu ejja lejla ħanraq l-klinik. Jiġifieri min jgħid li m'għandux biex tagħmel. U l-inkwiet jistimulak naqra tkun dejjem on għalhekk jiġifieri. Aħna dejjem ngħidu naħ il-ħsieb. Nagħmlu distinzjoni bejn l-istress li huwa healthy, li huwa importanti, li motivana, illi ġelna nnastu għalfejnru naslu, u stress żejjed li huwa anzjetà. Ġaħna llum ħanitkellmu nara fuq din id-distinzjoni, ħankunu ċari. Iżejjed kif jgħid il-Malti, kollu żejjed, l-hum ħanati ftit indikazzjoni ta' ir-raġunijiet ta' dan l-istress, żejjed l-ansjetà, u ħanati exercise indiretta, live, ta' kif wieħed jista' immedjatament jiħandla l-istress, żejjed l-ansjetà, jikkalma l-menti. Issa ħankunu ċari meta wieħed jgħid jikkalma Stef hemm min jgħid ħan jiġi slow minn moħħi. Issa bil-bżieq ħireġ tuża minn ħalq. Assolutament le. Ġidina mhix kwestjoni inti tkun slow. U by the way, ma jfissirx min huwa slow, żana kulħadd differenti. Huwa inqas jew iktar minn ħadd. Jew mhux qed jaħseb. Eżatt. Ma ninsowx fil-ħrafa ta' Esop u mhux hekk il-fenek u l-fekruna. Ġifieri hemm dawn l-affarijiet. Tista' tkun fast, imma ġo fejn tkun still, tkun iffokat, tkun kalm. Ġifieri kalma li persona tkun kalma ma jfissirx li persona tkun ċassa jew stupida jew neffiċjenti. Aw ma jkun kalm ikun imqatta minn ġewwa, ara kemm ma tistax tiġġudika. Ekk, u fil-fatt ibati bl-istonku. Eżatt. Iż-żokkor, kolesterol, pressjoni, jiġifieri tajjeb li aħna ninkwetaw sa ċerta punt. Alright? Tajjeb li aħna biex ngħidu hekk inżommu f'moħħna illi l-fatt li inti ħatħossok skomdu skomda ħaġa tajba. U allura meta jibdew jixrelu l-bozza sil-ħomor. U ħanati eżempji. Pereżempju, kelli persuna brava, intelligenti tal-aħħar, ta' ċerta kultura, illi malli faqgħu dawn it-terremoti, ovvjament, għal ma toħroġ għal dawn in-nies ngħid ukoll by the way, il-crisis team qed imorru hemmhekk qed ngħinu hemmhekk online ukoll, jiġifieri qed ngħinuhom dawn in-nies għax qed ibagħtu ħafna, imma dawn in-nies li ovvjament fuq il-medja soċjali jaraw it-traġedji, il-videos li verament huma xokkanti, letteralment għandlu l-moħħ u l-qalb. Din il-persuna malli rat dawn biex ngħidu hekk dan ir-raġel, malli ra dawn il biex ngħidu hekk ix-xeni qabdu biża kbira li ma setax jiffunzjona. Jiġifieri l-istress sar ma l-ewwel ansjetà. Allura x'jiġri? Ma torqodx, ma tikolx. Darek, on-ok, juġawk, xokkijiet fil-ras, u di komuni ħafna, xokkijiet fil-ras. Jo kollok parti ta' ras li tuġak. Ma nisawx li l-ras għanda nervituri minn wara l-qoddim u minn fuq, minn isfel għal fuq. Ġifieri jista' jkollok parti tal-moħħ li tkun iktar biex ngħidu hekk stimolata. U jkollok dak l-uġieħ. Nemx għalfejn ngħidlek li kumbat nibdew nfittxu fuq l-internet, ta' x'għandna x'mandniex, u mbagħad kawża li għandek lista hemm, foston waħda tibda bil-kelma C, ANCR, all right, ħa ngħidha bl-Ingliż biex tifhmuni kanċer għal ħares qatt, imma kulħadd jinqom mbagħad x'jiġri. Jitla lek l-ansjetà. U ultra ma jitla lek l-ansjetà, iktar ikollok ma tistax tiffunzjoni. U vera tista' tmara ġismek, by the way. Ekku. Jiġifieri minn biża tesplodi biex ngħidu hekk għal dawn l-affarijiet. Issa dan huwa biex ngħidu hekk il-bread and butter ta' ħafna kollegi tagħna u tiegħek tal-crisis team. L-ansjetà hija biex ngħidu the common denominator. Jiġifieri aħna tanti komuni dal-ansjetà u ħassa tanti hija biex ngħidu hekk faċli titendifika
tarafa. Mhux dejjem falti titratta. Ma jansaqsik xi ħaġa, Mark. Naħin naħseb ħadd ma jgħu pjaċir inkwieta li jitqatta. Jiena l-ewwel tespertaturi semmejthom xi ħaġa vera li hija komuni immens. Ġenituri illi għandhom it-tfal qabdu fl-adolexxenza, inklusin l-ewwel waħda, ġifieri u għalhekk insemmi għax naf illi l-telespettaturi u jiena nirrelataw flimkien, illi it-tfal ħajħorġu, forsi ħajtru naqra tard, allura ma norqdux qabel jidħlu u minn ħaġa tibda allura nikkundizzjona l-adolexxenza ta' tfal tiegħi mhux qed ngħidlek illi ma jkunx hemm dixxiplina ta', ma din hija xi ħaġa komuni illi aħna ma rridux naddu minna. Kif tista' allura ma tinkwitax? X'tista' tagħmel biex inti għax l-unika ħaġa li rnexxi li ngħid u nagħmel ngħidlu ara mhux għax inxaqad disa m'nix qaddisa, ma ngħid ara mill-bibel ġewwa tfal tiegħi kif joħorġu l barra murej f'idejk, issa tajthom il-ħin jiġu ma jiġux. X'ħana ma noqgħod nitqatta? L-mami li titqatta le u impossibbli ma tinkwetax. Om, papa, nanna, nannu, tziju, tzija, oħt, whatever, raġel, mar, li ma jinkwetax in ngħid ma jħobbux, ġifieri nkunu ċari. Li inti taħseb fil-persuna, dakka, ovvjament, ħaġa ta' mħabbħab, ħaġa naturali. Kif wieħed jista' biex ngħidu hekk jiċċekkja, ma ninsox anke aħna konna iżgħar jiena il-mami tiegħi llum il-ġurnata sa ngħid kemm għandi 22, għandi 22. Imma meta roh, meta nsiefer nor, mami titkun taf, fej qiegħed, x'mhux qed jgħid, ġifieri u daw dejjem, mami. This part of growing up. Mami is always mami, ġen kunu ċari, u daddies u husband sa fil dana dejjem hekk. Imma li xu tibqek illi bit-trobbija tajba, komunikazzjoni aperta, fejn ti taf l-itfal, dejjem jistgħu jmorru għand il-ġenitur. Issa hawnhekk forsi naqra kontroversja. Kien hemm teorija li kienet tajt illi biex inti l-inkwiet dan tiħħandiljah għal mami jew għad-daddy, titratta tfal li son ħbieb. Sadika tittuqgħod naqra attenta għax ir-rwol ta' ġenitur vera tinżel livell għall-adolexxent. Ma huwa guider ukoll. Però titkun eżatt, titkollok pożizzjoni mhux sarejlu superjuri, imma pożizzjoni kif qed tgħid inti qed tagħti il-gwida, qed tagħti it-teaching, qed tagħti d-disciplina. Jiġifieri inti tittuqgħod attenta illi fil-waqt li iva titkellem magħhom anke toħroġ magħhom, mhix problema, anzi ħaġa sabiħa. Però ċerta livelli irid ukoll isma' jiena rrid ngħinek, jiena mhux nimponilek, ma jiena rrid ngħinek biex inti tkun tista' tagħmel u tieħu deċiżjonijiet tiegħek meta ma nkunx hemm jiena u kif qatt inti permezz tal-għalim bierek għal min jemmen, imma inti taf illi għallimthom il-valuri u rejthom bl-eżempju. U anki għax ħan kunu ċari, dejjem kun hemm, mhux kulħadd, mhux kull ġenitur dej get on well li kun hemm min jissepara, jiddivorzja, jannullaw, ma ġara xejn. Wieħed xort jista' jkollok dan il-familji bil-boyfriends, bil-girlfriends, daw l-extended families, illi jkunu xejn inqas bħala valuri, bħala kwalitajiet minn familji oħrajn. Dan mhux paragun dawn nies same sex marriages dak ukoll, jiġifieri ma jfissirx li same sex huma inferjuri jew assolutament xejn. L-inkwiet ħajibqa' magħna. Iż-żejjed kollu żejjed. Ma ġieli tant ninkwitaw li nġibu trabel bidejna hemm familji spiċċaw jisseparaw minħabba l-inkwiet. Żejjed. Allura kif bniedem għandu jillimita mhux jillimita lilu nnifsu, joħloq boundary jgħid jiena marriċ ninkwita iktar milli nisni, titkun holistika l-ħaġa. Ħanagħti naqra tricks, ekku, ħanagħti naqra tricks. L-ewwel ħaġa. Jiena naħseb li din id-diskussjoni tanti importanti illi ma nixtieqx naġġel ejja ħa neħdu break titkellem it-tifel, it-tifla, r-raġel, il-mara tant nirrispettak tajdlu jew tajdilha illi għalissa qed inħoss li forsi inti naqra nervuża irrabjat, irrabjata meta titkellem it-tifel, it-tifla jew anki r-raġel, il-mara imma tant nirrispettak ħa neħdu break ħammorru l-ura naqra forsi 10 minutes, 1 hour, ħan uħroċ mixja, ħan uħroċ il-kelb, ħan ċempel il-ċaħant, forsi nkun nistajjena, per eżempju, nħu parir minan ċaħant. Umbat, you go back to the discussion. Crisis talk, li argumenti fi krizi, mux għax ma jaħdmu, għax dana xolna fil-crisis team, imma dajem najdru minnis, palissa mux il-moment li tħu deċizjonijiet kolla, mela bint, oħt, tifel, whatever. Ejja ħan nitkellmu nara, ma mhux issa, titna millek ta' silma ta' ġohra. Trid li forsi
Nara u naqra inġibu ċaħat tiħor il-papa, il-mama, it-zija li forsi nistgħu nitkellmu magħha, fejn ikun hemm bżonn, trid inkellmu terapista, psychologist, psychotherapist. Ħafna drabi il-terapisti wkoll jistgħu jintużaw ukoll, mhux biss għax fejn hemm mar problemi. Ġifieri wara forsi dan il-break inkunu nistgħu nidħlu iktar fil-fond. Ta' dan l-eżempju tal-biża' tat-terremoti nużaw bħala mod. Però iktar tips għajnuna. L-unuru fil-fat li da' mumiex nis imbeċilli, anzi kun nis bravissimi, kun nis jaħmela. Nis ta' ċerta kultura u ta' ċerta integrità. Ma forsi dan wara l-break. Bravo, wara l-break, ibqaw hemm. Lura fl-studio mal-psikiatra Dr. Mark Xwiri qed niddiskutu ftit l-inkwiet u l-eskalazzjoni tal-inkwiet sa tali punt illi mill-inkwiet tiġi l-biża, tiġi l-ansjeta u anki nispiċċaw nikkundizzjonaw il-ħajja ta' ħadd ieħor. L-ewwel semmejt it-terremot inti. Ħafna bdew jinkwitaw għax inti meta tibda tara alright. Kultant aħna fortunati li ninsabu ġo din il-gżira żgħira, ma dal-aħħar kien hemm terremot wieħed wara l-ieħor. Illi ġalna nifhmu illi aħna ma nispeċjal iktar minn ħadd ieħor u li dik tista' tiġri lilna. Naw ħafna nies illi nkwitaw illi jista' tista' tiġri xi ħaġa u ma jkunux jistgħu jikkontrollaw dal-inkwiet illi ma tkunx tista' tiffunzjona. Aħna mmorru lura għall-basics. Mela, kellna l-esperti. L-università li għalluna fiċċar li dak li qed jiġri l-ħaġa ikun hemm ħafna tremer żgħar Malta. Dak li ġara t-Turkija għen ovvjament dan nitolbu għalihom dan għandhom bżonn ħafna għajnuna u ġifieri ovvjament ngħinhom minn hawnhekk bit-talbu kif nistgħu bl-affarijiet u gwieret u eċetera eċetera. Problema hija din issa illi meta wieħed jabbina tat-Turkija jew ta' Malta li ovvjament m'għandhomx jasmu xejn, ġifieri aħna nimxu bix-xjenza. Però allura kif wista' jih jew kif wista' jih jista' wieħed jeleb dan naħseb żejjed. L-ewwel ħaġa billi jara l-verità u l-verità kif qed ngħidu li Malta li kollox jista' jiġri, imma l-fatt li bħalissa m'għandhomx jasmu dan il-affarijiet. Number two, jekk qed nagħmel ħafna ħin fuq il-midja soċjali. Toħroġ, tagħmel xi ħaġa differenti, jien naf fejn naf jien issajjar tagħmel faċendi, tmur taħdem, dan important exercise. U mbagħad hemm ċert exercise li wista jagħmel għal moħħ biex inti l-persuna tkun tista' tifoka u ma jkollix dal-ansjeta. Li tinkwieta dejjem, jiena nista' ninkwieta li forsi għada ikolli dat-terremot, jista' jkun. Imma jekk wieħed jinkwieta fuq kollox tispiċċa ma toħroġ, toqgħod id-dar, anzi tinkwieta taħt id-dar għax jista' jkun issa għafja fuq. Imma jien nixtieqek illi mhux is-soluzzjoni titlaq minn punta reassurance, jiġifieri għalfejn għandi jien inqabbel il-Malta mat-Turkija, ejja ngħidu jiena vera għandi l-inkwiet u qiegħda f'sitwazzjoni fejn għandi fuq xiex ninkwieta. Attenti, inti għandek l-inkwiet, mela ħankunu ċari. Jekk jiena diġà għandi problemi tal-familja, problemi tax-xogħol, abbuż meta kont żgħira, problemi ta' alkohol, drogi, u di interessanti wkoll. Meta inti tkun fi stat jew bil-ġuħ, jew għajjien, jew taħt l-influenza tal-alkohol u drogi u by the way, sa jkun joint wieħed, hemm bżonn tieħu l-eluf, jew drink wieħed, hemm bżonn tisker. Dan jista' jkun is-sitwazzjoni fejn il-moħħ tkun ikkondizzjonata, isu l-moħħ donnu iktar jimpressjona ruħu. Jiġifieri meta jiena immur lura u nara per din il-persuna fuq it-terremoti, ngħid minn xiex kienet għaddejja u minn xiex kien għaddej. Kien taħt l-influenza ta' xi ħaġa, drogi, alkohol, kafeżejjed, daw l-energy drinks, dan kollha biex ngħidu qed naqra valenu, ġifieri bħaġa ħaġa, u nkunu ċari fi I've got news for everybody naħseb. Stefnian l-esperti tiegħek naħseb qalulek. Illum il-ġurnata kemm konna ngħidu tajjeb l-alkohol. U kien hemm il-regoli sa qabel il-COVID illi inti tista' tixrob sa 21 units għal-raġel mhux daqqata tul ġimgħa u mara ħabba l-hormones xi 16-18 il-unit, ġifieri jew 18 il-16-18 il-tazzambit u fil-kasta jew grokkijiet units jew kan tal-birra wieħed u nofs. Im anyway, ġifieri kien hemm dan il-kriterji. Wara l-COVID, il-World Health Foundation u WHO dan qalu smagħlu minut qalu ħa nagħmlu studju, naraw l-istudji kollha. Ma ninsawx tejna l-qalb konna ngħidu għaċ-ċirkolazzjoni u t-Taljani, l-Franċiż u l-imbit aħmar, imbit abjad. Illum il-ġurnata
specifikament fil-10 ta' Jannar ta' s-sena l-oħra tal-2022 il-WHO għalet leta, għalet no more alcohol, ġifiri memx doza zaħira jew tajba. Ġifiri, biex nurikom li vek verament irridu nkunu biex najdu għek attenti għal saħħitna, dawn qed jgħidu lna no alcohol. Sena ma tiġi għajdu nil-laħwa, allora ma saċni no alcohol ma. Jina, l-opinjoni tiegħi jekk inti tuħu host bidrink minnu sidek. Però kun għaf, illi hemm daw il-problemi ta' sokkor, kolesterol, pressjoni, kanċer tal-ħalq, tal-gerżuma, tas-sider, tal-musrana, problemi ta' funzjoni sesswali fir-raġel fil-mara, infertilità, problemi ta' glaukoma, problemi ta' pis, problemi ta' xaħam fil-fwiet, problemi wkoll tal-ansjetà. Għax l-alkohol aħna meta inti tidħol ġo bar jew tmur riċeviment, ħafna nies jagħmlu. Mur għall-bar mal-ewwel ħadd tieħu drink għaliex biex tirrelaxja. U vera l-alkohol jista' jirrelaxja għal dożi żgħar. Però x'jiġri? Eventwalment meta jiena bil-mod il-mod qiegħed nixrob naqra iktar u nixrob naqra iktar, dan allura tidħol it-tolleranza ma ninsawx li bħal nikotina l-alkohol huwa droga. Tiġi dipendenti. Addiction. Tant tiġi dipendenti. Illi jina biex nitkellem ma tfajla, biex inkompli ma n-nis, biex namel business deal, u di importanti anke l-business deal zaġi firi, u għaw n-include l-bankiera, n-selmu għal-jom, l-avukat, n-selmu għal-jom, tobba u kol, għanċi firi, memx biex najdu għek periti, memx jifiri klassifika l-bdiewa u kol, tant jgħamlu xol tajjem. Noqdu attenti, għax jekk l-alkohol jibda jidħol ħafna ta' spiss, ikolli iktar ansjeta, għax jekk ma nsibux, nibda nitrijed, jekk ma nsibux, nibda biex nagħmel panikja. U l-parti tal-moħħ fejn jiena jkolli l-memorja, fejn jiena jkolli nirraġuna, l-parti ta' quddiem u l-hippocampus li huwa daqs biċċa ġewża għall-memorja, jibda bil-mod il-mod jinħara. Kemm ngħidu jinħara l-fwiet bl-alkohol? Jinħara parti tal-moħħ, il-wires letteralment jitqaċċtu, alright, li jisek għandek toqob fit-tank tal-petrol tal-moħħ. Illi inti tiġi dipendenti biex tixrob iktar. U mbagħad jibdu l-problema oħra jekk kif qed tgħid inti. Jiġifieri ma rridux nitlu għandna borma u nitlu ġo borma oħra, mela x'wieħed jista' jagħmel biex dan l-inkwiet żejjed neħħandiljahom. L-ewwel ħaġa, naċċettaw illi ħajja mhix perfetta. Naċċettaw nżommu f'moħħna illi xi drabi stef il-passat tagħna jista' jinfluwixxi fil-preżent. Ħafna nies jgħidu li pereżempju imma jena kont bullit meta kelli 11, issa għandi 65, xorta jista' jkollu impatt. Jina tlajt l-Ingilterra biex nagħmel abort każ każ ieħor fit-tmeninijiet, xorta jista' jkollu impatt. Jina għandija bullying fil-post tax-xogħol, jista' jkollu impatt. Ħadd joint jew ħadd ecstasy, alright, fid-disajnijiet, kelli esperjenza ħażina, jista' jkollu impatt. Ġifieri il-memorja de mhux sempliċement kemm tieħu jew x'tieħu, għax min jgħidlek le waqaf fin-1992. L-eroina u proset u tajjeb u ibqgħu. Imma jista' jkollu impatt. The good news is illi il-wires jistgħu jerġgħu jissewwa. Ma ninsawx aħna mhux qed nittattaw kimika biss stef. Wires u switches. U b'dan l-arfin dan il-wires u switches qed nerġgħu dan il-motherboard biex ngħidu hekk din dan il-computer tal-moħħ. Etner ġuħen ġoġu, sa forsi wara l-break, nkunna nistaqnatu għall-ħar parti biex namlu dal-exercise specifiku u biex nibdow nal u biex nisintuhom toolkit lodda ta' xandom jamlu meta huma fi krizi u verament meta ma jistax ikkopjaw xandom jamlu fuq jiffejjed lol wallajnu. Roset, mela waqfa għasjela ta' reklami, l-aħbarijiet u niġu lura għad-diskussjoni. Lura fl-studios biex nkomplu diskussjoni fejħallejna it-tieni parti tal-programm bejnietna ma' Dr. Mark Xwiereb għandna xatt ma nafuq il-linja, dottor. Hello, il-wara nofsinhar it-tajjeb. Hello, lilkom ukoll, pretty woman. Oh, sweet. Nsellimlek. Lilkom ukoll, nsellim ukoll il-Dr. Mark. Sellim lilek. Dejt semaw u semma ħafna daw l-addictions. Li jaffetwaw il-moħħ sewwa. Issa li nixtieq nistaqsi lit-tabibu di tista' taffatwa dawn l-affarijiet f'epilepsi. Mela, l-epilessija iva mistoqsija tajba, grazzi tal-mistoqsija. L-epilessija wara kollox ma ninsawx il-wires hemm teoriji li għajdu il-wires jitqaċtu jew jitħawdu. Ma ninsawx il-moħħ tagħna kull ma hu
moħmera values imma wires which is inevitable vedem sbilanċi jew problemi ta' kontatti din l-ansjetà tista' toħroġ diversi affarijiet l-epilessija tista' tiġi ikkawżata minn ħafna affarijiet fosthom l-ansjetà imma anki wara l-epilessija jew waqt attakk tal-epilessija jista' jkollok dan il-ħsieb żejjed fil-fatt post diagram post epileptic states ġifieri stati wara l-epilessija ġifieri qabel jista' jikkawża l-epilessija jew jikkontribwixxi. Waqt l-epilessija tista' tkun imgerfex imgerfxa. U wara l-epilessija tista' tagħmel sassija sijaw nofs imħawda jew inħawad. Allura din l-ansjetà żejda fiex kien toħroġ fil-phobias, fl-OCD, fil-depression, fl-ansjetà, fil-post-traumatic stress disorder. Ġinti jista' jkun imma tbatix dawn l-affarijiet u tsir tbati bihom OCD. Jista' jkun predisposing factor, fattur ta' predisposing. Ġinti jekk ma toħodx attent, jista' jkollok sitwazzjoni fejn. Number one għandek ħafna u ħafna biex ngħidu hekk inkwiet żejjed. U ma ninsowx min jinkwita żejjed. Sinjali oħrajn, jeżżes snienu. Id-dentisti fil-fatt jgħidulhom jilbsulhom guard jew jibgħatu m'għand il-psikjatri jew terapista. Ma ninsowx mhux il-pillu l-soluzzjoni stefu di importanti. Hemm min jgħid jiena dejjem ngħidha kieku jiena mar għal kull problema għandu bżonn pillola kieku jiena ndibar min minn li pillu kulħadd għandu l-problemi tiegħu, kulħadd għandu l-isfidi tiegħu, imma da sabiħ tal-ħajja li meta jkollok dawn l-isfidi hija opportunità biex inti tikber, titgħallem. Però ħadd ma qal illi mustadbati, ħadd ma qal li m'hemmx it-tbatija, ħadd ma qal li m'hemmx l-impenn. Is-sabiħa hija jew biex ngħidu hekk dal pożittiv huwa illi inti jkollok is-sodisfazzjoni ta' tisma' jiena kelli dil kriżi. Iħandel jgħidha u issa sirt persuna ħjar, kbirt. Forsi ma rbaħtx kollox fil-ħajja, imma dak li rbaħt importanti għalija. Ana ovvjament nixtieq u nirku kollox imma impossibbli. Ma nafx jekk għad ix-xmana sinjura fuq il-linja le. Nittama li wġibnija. Eżatt, eżatt. Però għandha raġun. Mela, allura kif wieħed jista' jagħmel? Mela l-healthy lifestyle, dejjem il-healthy lifestyle, ma ninsowx il-wires. U by the way, wire biex iġonġi ma' wire fil-moħħ, idum biex irid jikber. Is-xur. U għalhekk irid noqogħdu attenti, għax dawnlek kemm sejħa li nobot il-kelma kalmanti jikkalmawk imma iġibuk għadik tal-jum. Tista toħroġna mill-mizerja ta' din il-kelma kalmanti, għaw min, jġrilu xieġrilu, għandek bżonn erba kalmanti, is qeda fħal l-ewwel nies il-kelma kalmanti hija vasta ħafna x'hemm ħafna tipi ta' pilluli u skont minn xi tkun edbati. Imma mhuwiex dejjem is-soluzzjoni. Jiena fil-fatt ngħid kważi qatt mis-soluzzjoni. Ħlief każijiet forsi ta' acute stress li jkollok bżonn. Ma problema mbagħad il-ġisem jidrom u ma ninsawx. Jekk il-ġisem jidrom għandek 50% ċans li jkollok id-demenzja. Eventwalment, 50% ċans li taqa u tkisser il-koxxa jew l-għadma. Ġifieri rridu attenti f'dawn l-affarijiet. Dan kollha jkollhom is-sajda. Jislow ja l-memorja. Eżatt, ġieli tisma'hom jgħidu lek jinsibni tajba niżewx kalmanti waqta kemm norqod. Min tiegħi jew qed ngħid għall-mami jew qed ngħid għan-nanna. Noqogħdu attenti sinjor. Mela x'wieħed irid jagħmel biex ngħidu mela li wieħed ikun aware biex nibdew nikkonkludu. Illi ma jieħux kafe, te, ma jieħux dawn l-energy drinks, żejjed. L-imbit tkellimna fuq, ovvjament min jiena biex nimponi fuq in-nies imma din ir-riċerka. U r-riċerka tajt mod ċar illi l-alkohol rakkomandat huwa assolutament xejn. Però ovvjament li forsi tieħu drink imma drink wieħed biex tkompli ma waqgħetx id-dinja biex aħna nkunu prattiċi. Telefonat oħra. L-istess sinjura għalha. Hello, Agnes qed tismana. Sewwa. Għax l-ewwelet laqas irringrazzjak. Kom għaxin għaw għatli l-linja. Maġara xie. Nej, jiena ma tanħares fej situazzjoni ta' pajizna, nħobbu ta' pajizna, imma dil-pollution, dil-karotzi kolla. Impossibli li ma jaqdek xie naqra. Ansjeta. Frustrated. Ekku Agnes, Iva. Ġifri, b'nidi, ma jistess ikun ma jħux xie naqra drink jew jiprova Neħka naqra attention. Illu manka bil-kem tista' timxi fuq bankina. Billi kullum kien. Veru. Ara, jiena naħseb li fid-dinja qatt ma nistgħu nsibu bilanċ. Għax qabel vera ma kienx hawn karozzu hekk, imma kellna problemi oħra. Għax il-ġenituri kienu naqra Xie ġeriet maqtarum ta' ma kienu xoq il-mind, id-dublum bit-fall tal-lum un-berkin, għandhom
għandhom iċ-ċans li jitalmu l-ġenituri jħedġuħum fint għadar u kienu naqra disċiplina zzejed ma nafxie kux tifmuni Iva, għidis ma l-għum jissamawna fl-istam liħoru mela għankom, għan wieġeb d-dida l-għastista timxie tiftaħ tiħa riħata poliuxie jena naħseb daj effettu għal-mart mentali ħafna, l-astrofobia u fizik nirinvezzjakom, tax maħħa t-rinvezzjakom grazzi li l-ek, Agnes grazzi, emxati għal-fuq l-linja t-tnejn bil-għal-kolla, grazzi Agnes ġenti l-ħafna Iva, mela hello, il-wara nofsenari tajjeb Hello, I'm going to talk to you. Mela, you're going to talk to me, signora. What's your signora? What's your name? Tantihor, you know, not like so much. Anyway, I'm a big dot. Eva. You know, Paris Adia, I'm from Meat Bar. Adia is a big diversia. Stefa Kolloshvui. Inħossi għajjina, tanti għuna għajjina għom naħseb l-ħin kollu għam thinking l-illa għazzar għot one second bil-lej minni inħossi ċieħta d-xeħin ġena għandek raġun naħseb edha nar il-feksjon l-istanaj l-ektaħtax għalbek Għandek mittel fraġun għax min għandu n-nies bid-demenzja u problemi ta' saħħa mentali u fiżiċi, mobilità u bathroom u feeding u ħwejjeġ u napping u b'nappies u benefiċċji. U bla break. U bla break. Sinjura, ċempilli wara l-programm, inqabdek għandik il-number ti permetti l-reġija x'kont sa nurija. Anyway, il-crisis number li huwa hawnhekk ukoll għal dawn il-kriżijiet forsi r-reġija Emmanuel jista' u t-tim tiegħu kortesement. Thank you very much, Manuel u t-tim, cameraman ġentili ħafna. Nista' nisimgħu television għax missinsibha. Bil-qalb kollha Iva, grazzi sinjura. Grazzi immens. Grazzi. Mela konnet nara forsi nagħtu sekonda is-sinjura tidħol tara television. Number huwa 99-3-3-9-6-6 najdu bl-Ingliż. 9-9-3-9-9-6 hemm il-Crisi app, hemm il-Facebook ta' Crisis Resolution Malta għal dawn il-kriżijiet. Din hija card li hija available għan-nies hija b'xejn, servizz konsultattiv b'xejn li żommuhom fil-portmoni, żommuhom fuq il-mejda, fuq l-iskrivanija tagħkom biex iċċemplu 24 siegħa kuljum. Din is-sinjura għandha kuraġġ, sinjura verament qed tbagħti, din is-sinjura għandha taqtax qalbek, din is-sinjura għandha sinjura dan l-inkwiet żejjed. Nistgħu ngħidu ħadd naraw ukoll kif il-mart fiżiku psikoloġiku huwa waħda stef. Allura ejja nkomplu nagħmlu biex ngħidu qed nimxu l-quddiem. Veru hemm it-tniġis tal-arja, veru hemm problemi, hemm hemm is-success stories ukoll. Hemm ħafna nies li alla volja għandhom dawn l-affarijiet kollha. Naħseb l-ewwel ħaġa li jrid jiġri titaċċetta li għandek problema. Allura meta inti taċċetta diġà għandek sieq ġewwa. U jiena nemmen li dejjem hemm soluzzjoni. Ċri jekk bniedem iżomma f'moħħu dik, diġà qed ħossu l-lif illi la hemm soluzzjoni u hemm lajnuna, il-piż mhux ħajitkaxkar, mhux ħatkaxkru waħdek. U inti jagħmel ħafna sens li inti titkellem u jkollok xi ħadd li jista' jgħinek u ħafna servizzi tal-gvern proċess tal-jum. U by the way, ir-riċerkaturi li jekk inti tipprova ssolvi problema waħdek. Tgħix inqas, problemi iktar, il-mart li għandek iktar jaggrava u iktar tbagħti. Mentri inti hekk inti għandek il-crisis team, is-servizzi tant li hawn hawnhekk hawn ħafna NGOs u merħba u proset lilhom illi tinvolvihom, il-piece tixxerja. U tgħix aħjar u tħossok aħjar sija lik u sija ta' madwarek. Hemm telefonata oħra. Hemm telefonata oħra. Hello, il-wara nofsinhar it-tajjeb. Naħseb il-qatat il-lin maġan. Naġra, ħankomplu forsi terġa' champion, Mr. Miss. Mela, exercise li wieħed jista' jagħmel, sempliċi u faċli, kil-reġija Manwel jista' ħaresaw eżatt. Mela, sinjuri, bħalissa jekk hemm xi ħadd li għaddej minn kriżi, li tieħu tagħmlu għadan qabdu karta kbira, qabdu bajro, u fin-nofs ta' dik il-karta għamlu marka żgħir sa full stop. Poġġuha fuq il-mejda. U provaw għamlu 10 minuti tħarsu lejn dik it-tikka. Fiskiet, tistgħu hekk hemm bżonn tagħmlu naqra mużika rilassanti. Forsi xi drabi tkun naqgħa diffiċli. Imma provaw dak il-mument għal 10 minuti biss iffukaw fuq dik it-tikka. Intkom u tagħmlu hekk, ħudu n-nies il-font, il-ġewwa, żommuh għal 5 sekondi
u uħorġu n-nifs għal 5 sekundi. Jekk jirnexxilkom tħarsu lejn dik it-tikka u tagħmlu l-exercise, taraw kif l-anzjetà tinżel u tkunu tistgħu intkom tkomplu tagħmlu l-affarijiet tagħkom jew titkellmu ma' xi ħadd. Dak huwa metodu wieħed. Azzaza, għamin forsi għana għara ħajpra, ma jimman diċ kien noqot nħares, very simple. Umu, tarf ta' kurutur, imxu, ejjom, jow tistatu għanki bil-eda, ħarsu lejn għidejkom it-tnejn, u forsi tara stramba, forsi stupida, ma din taħdem, u għamlu ek, iskom għandkom l-ilma, u għet it-tajru l-ilma minn idejkom. Iktar ma tamluwa, iktar l-ansjeta tinsel. Dun ma ġiex għodda biex najdu għek li għet jista juża biex il-moħ, il-menti, is-serraħa terġa t-settja parċa tal-moħ, il-wire ġej bda jitkelle u jtolbu għallajnuna mela lifestyle importanti, il-terapisti li tanti għamlu xogħol tajjeb dawn il-crisis lines, tana u ħafna oħrajn. Number 3, iva ġedra bi kollu bżonn naqra vitamin, naqra mediċini, illi mhux addictive. Number 4, again, hemm l-altra sound tar-ras li nġonata diħla Malta li inti tiħwalta sa mhux tal-frok tal-baby tal jew inkella il-kalamita. Ġifieri, Stef, importanti biex nikkonkludu l-inkwiet sfortunatament huwa magħna għax qed ngħixu, però żejjed kollu żejjed, però ġibu l xi ħadd u jżgur li kun jista' jgħinkom. Grazzi Stef. Grazzi lilek, Dr. Mark. Mekka l-lajritkom jgħaj fil-ġimgħat li ġejjin. Grazzi. Waqfa qasira tar-reklami.